Il-Maltin huma l-aktar fiduċjużi fost il-popli kollha tal-istati membri tal-Unjoni Ewropea li jemmnu li din is-sena l-qagħda ekonomika fil-pajjiż se tkun aħjar. Dan skont stħarriġ tal-Eurobarometru li sar is-sena l-oħra, is-sena li fiha faqqet il-pandemija u l-ekonomiji dinjija affaċċjaw sfidi bla preċedent. Skont l-Eurobarometru, 42% tal-Maltin huma ottimisti li l-andament ekonomiku ta' din is-sena se jkun aħjar mis-sena l-oħra. Il-medja Ewropea hija ta' 21%, in-nofs tar-rata f'Malta. Franza kienet l-inqas pajjiż li għandha l-poplu fiduċjuż li l-ekonomija se tirkupra, kif kienu biss 10% tal-Franċiżi li huma ottimisti li r-rota ekonomika se terġa' tibda ddur. Dan ifisser aktar minn 4 darbit inqas mir-rata ta' Malta. L-istħarriġ juri wkoll li 21% biss tal-Maltin iħossu li s-sitwazzjoni ekonomika se tmur għall-agħar. Dan huwa inqas minn nofs tal-medja Ewropea fejn ir-rata hija ta' 53%. L-aktar pajjiż li l-poplu tiegħu jħoss li s-sitwazzjoni ekonomika se tigrava huwa il-Latvja. F'dan il-pajjiż ir-rata hija ta' 68%, iżjed minn 3 darbit aktar mir-rata ta' Malta. Dan l-istħarriġ pożittiv għal Malta maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea isegwi tbassir li ħareġ il-ħamis mill-istess Kummissjoni Ewropea fejn intqal li s-sena d-dieħla Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt l-ekonomija ta' Malta mistennija tikber b'5.4%, darba u nofs aktar mill-medja Ewropea. Jirriżulta wkoll li fil-ħarifa tas-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se tkun iktar minn 3 darbit akbar mill-ekonomija medja taż-żona euro u iktar minn 6 darbit akbar mill-ekonomija medja Ewropea. Dan hekk kif fil-ħarifa tal-2022 il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna se jkun ta' 1.9% filwaqt li dak tal-medja fiż-żona euro se jkun ta' 0.6% taħt iż-żero u tal-medja Ewropea se jkun 0.3% taħt iż-żero.